Jekk dak li sar huwa legali żgur li mhux moralment tajjeb u għalhekk fil-Gargur għandha ssir elezzjoni skont kif tajt il-liġi tal-Kunsilli. Hekk sostna s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello waqt il-programm dibattitu flimkien ma' Alex Aġus Saliba. Waħda mir-raġunijiet għalfejn jixxolja Kunsill Lokali huwa minħabba li jkun hemm dubji jew inkorrettezzi finanzjarji. Il-Partit Laburista dawn huma l-akkużi tiegħu li hemm ħanuża espressjoni ta' kwit finanzjarju. Mela l-liġi tal-Kunsilli Lokali tagħti l-lok li kien hemm xogħliment. X'inhirid il-Ministru jxogħlih u mmorru għall-elezzjoni. U jkun il-poplu li jiġġudika jekk dak li sar mill-Partit Laburista u x'tajjeb jew ħażin. Is-Segretarju Ġenerali għamma referenza wkoll għal fatt li l-Kunsillira Laburisti tal-Gargur flimkien ma' dik indipendenti ma aċċettawx li l-investigazzjoni dwar l-allegazzjonijiet li jagħmlu issir b'mod indipendenti mill-Awditur Ġenerali biss. Meta raw il-messu xibaq fil-mozzjoni, għax il-mozzjoni tisqed b'mod regolari, qalu le mhux l-Awditur Ġenerali biss, spjegali il-loġika tagħha di. Mhux l-Awditur Ġenerali biss imma jinvestiga wkoll id-Dipartiment tal-Gvern Lokali. Iġifieri m'hemmx fiduċja fl-Awditur. Is-Segretarju Ġenerali Charles Bonello kompla wkoll billi spjega li mhux minnu li Francesca Tard kellha laqa miegħu u qaltlu li mhux taqbel mal-governanza tal-Kunsill Lokali tal-Gargur. Però l-laqa saret ma' Limxi Berras u Emvin Bartolo. It-tielet laqa sejjaħta jien, mhux sejjaħta Francesca, mhux vera iġi tagħna, aħna tlabniet iġi għandna. Huwa sejjaħta jiena jum qabel ir-reżenjat, tlabt l-Emvin Bartolo u Limxi Berras biex intaqgħu magħha ġurnati jew jumej wara. Dina ġiet hemmhekk temmel numru ta' akkużi fil-konfront tas-Sindku. Ftehmu magħha li jisma' jekk kien qed nagħmel akkuża fuq hekk kien irid inġibha l-inqas the very basics ta' dik l-akkuża, ma sax jiena nitkellem fuq akkuża u talbu ġib daqsxejn għall-inqas jekk qed nitkellmu fuq kuntratt. Ġib li kopja tal-kuntratt. Ħa nifhem. Sewwa, ftemet li tagħmel hekk, flok għamlet hekk, siesa tej wara marret u dikjera truħ indipendenti. Minnaħa tiegħu Alex Aġus Saliba kompla jipprova jiżgwida lill-poplu u għamel referenza għal maġġoranza tal-voti miksuba fil-Florjana u Birkirkara. Jiena nemmen il-każ tal-Gargur u għatem xi kunsilli lokali li anka wara l-elezzjonijiet illi kellna għat fadal ċertu inċertezzi fejn jittidħol it-tmexxija maġġoranzi għandna Birkirkara kellna l-każ tal-Furjana wkoll li riżultat fejn il-Partit Laburista ġab maġġoranza, però illum il-ġurnata maġġoranza qawwija, illum il-ġurnata għandek sindku indipendenti li ġimejjun ukoll mill-Kunsilliera Nazzjonalisti. Dan meta s-sitwazzjoni fil-Florjana hija kompletament differenti. Kif il-kandidat indipendenti ġab 25.3% tal-voti waħdu u għalhekk inħatar sindku. Min-naħa tagħhom il-Kunsillieri tal-Partit Laburista fil-Florjana ma laħqu ebda qbil mas-sindku Nigel Holland, però intlaħaq qbil mal-Kunsilliera Nazzjonalista u għalhekk inħatar viċi sindku James Aron Ellul. Interessanti wkoll kif waqt dan il-programm kollu l-viċi mexxej tal-Partit Laburista fl-ebda ħin ma ċaħat li l-mossa antidemokratika li għamlu l-Kunsillieri tal-Partit Laburista fil-Gargur saret bil-koordinazzjoni u l-barka tal-ol uffiċjali fih dan il-Partit Laburista.